Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, nibdew nifukaw fuq l-esperjenzi tiegħek. Mela għedt li l-ewwel darba smajt il-ommok issejjaħ. U ma kien hemm ħadd id-dar. ħadd vojta. Żgur 100% ta' falxiex għax huma marru funeral. Bżajt ovvjament il-bist għax kont bil-penti dak iż-żmien, il-bist shorts kien is-sajf. U meta mbagħad ġiet ommi u missieri funeral sabuni barra bil-qiegħda fuq l-qadba alla bżaqqa barra u bqalt x'inti tagħmel. Għattilax smajt il-xatt isejjaħli. U dik ovvjament smajt ħażin għaltli. Imma ħadd ma kien hemm. Taħseb li l-leħen kien close to ommok jew kien eżatt bħal tommok? Jiena għalija ommi kienet. Issa fimni dak isqa għadda naqasni mhux ħażin, imma il-memorja tgħidli li leħen ommi smajt. U mhux tajjat li jisa brabja jew hekk, pjuttost jisu sottili bħala leħen kien jisu kalm. Mhux bil-ħasda, taf kif jisu brabja jew bħasda jew hekk. Qabel ma ġrad il-biċċa xogħol. Kien hemm xi affarijiet li ttikjaw hekk bħal tipo naf innu tajt xi ħaġa stramba jew hekk jew. Le naħseb dik kienet l-ewwel esperjenza li kelli milli niftakar. U ħallit impatt qawwi fuqek. Le ħalliet ovvjament, u ma naħseb id-dar li ħalla meta kienet daret li dik il-figura s-sewda. Mela, wara bejdi l-esperjenza u l-figura s-sewda, kellek xi esperjenza oħra? Mhux li niftakar. Xi affarijiet żgħar jien naf ġieli pereżempju titfa' xi ħaġa x'imkien u ma ssibix. U mbagħad terġa' tmur issibha wara? Le ta. Le, għalit. Mela, l-esperjenza tal-figura. Mela, aħna biex tieħu idea aħna dar antika fuq u isfel insomma. U kif titla' t-taraġġ hemm il-kamra tiegħi u bda bażikament biex tgħaddi minn ġol kamra tiegħi. Biex tgħaddi mill-kmamar l-oħra tgħaddi minn ġol kamra tiegħi. Mu għamilt isu jien naf jumejn nisma' jisu ċek ta' friket u skiker isfel x'ħadd ċek il-katleri, però ma kienx hemm leħna. Mhux bħalma x'ħadd jitkellem jew just isu ċek bħalma tinsu x'ħadd niżel jagħmel xi biċċa ħobs ħaw. Kien simili ta' xi ħaġa mekkanika? Jiena ishom ħaw ta' katleri bdejt nisma'. Ishom katleri bdejt nisma'. Jiġifieri mhux xi ħaġa bħal naf tipo xi katina fuq xi rota hekk. Le, iktar ishom bħal katleri jaħbtu. U mbagħad niftakar mat-tieni darba jew tieni jew ma insomma ma l-aħħar waħda li ġradet ħanibqa' nħares. Jiġifieri inti di smajta kemm il-darba smajta? Għar iktar minn darba żgur. Ejja ngħidu bejn darbtejn tlieta għax issa għadda xi żmien u ma sax eżatt. Ma nafx x'kienu kulħadd norqotu, kullum kien mitfi, kulħadd rieqed u kont nisma' kont speċi se tisma' u da. U darba minnhom u kont nibża kif kont nisma' hekk, għax kont nisma' wkoll jixħatti għall-puġġaman jiġdu żerżieq tal-puġġaman bħalma ta' xatt iżerzaq. Ejsu bħal meta titfa' tafasit break fuq karozza fl-ilma? Hekk ejsek tħallilek aqbad idejk u qed tagħmelek mal-pjanu. Dak u bdejt ismaw dejjem tira viċin, ġej viċin. U qed tista' nibqa' nħares illum. Xi stortu jisna għajnejja u dax kont. Bqajt inħares u stjaw nara jisu bħal raġel. Fattit ma jidrux ta' jisek għax dak dlam ċappa u dan iktar mudlam midlam. Iktar mudlam midlam. Iktar mudlam midlam. Ejwa. U l kelli xi jinnaf xi night lamp jew hekk xejn. Jien kull ma nara mill-bib nara dil-figura s-sewda qed tittawwalli u kif. Qed tittawwallek bejn il-bib hekk jiġifieri. Issa hawnhekk għandek il-bib hekk u issa għamlet hekk. Ejja. U mbagħad kif speċi għamilt hekk jien isni tawwal torqi biex nara kux qed nara sew. Di l-figu mhux sparixxiet issa ammarret lura u xejn daqshekk. Dik l-ewwel darba. Dik l-ewwel darba. U mbagħad ovvjament għattejt rasi
għalek bqajt niftakar x'għamilt ġifieri mhux qed nistħinejt kelli 20 sena u bqajt għal norqod brażi mottija sajfu xitwa sħana tboss u jien qaqla. Kemm taħseb li kienu għali? Kemm normali ta' bniedem normali, average. Average. Milli qed nipprova għax qed ngħidlek da għalla kont żgħira. Illum il-ġurnata ma tikkalkolax hekk bil reference mal-bieb. Jien naf ejja ngħidu average hu. No, hekk x'imkien hekk sawek. Ġifieri ma kienx qasir. Person average. It-tieni esperjenza tiegħek. Tista' tidħol fid-dettalji ġifieri smajt l-istess ħoss ħejjes mekkaniċi jew xejn. Le, it-tieni waħda differenti. It-tieni waħda kont fuq is-sodda wiċċ il fuq. Jisni bej ħatorqot birjetum qajjem isek. U jina fej dan dil-isterju insomma fej is-sodda. U bdejt nara l-istess figura sewda edha issa nizlet bħares lejja, però għalkemm kent viċin ma stajx nara l-fattizzi. U l-istess iktar dlam-midlam? Issa da terġa' dil-figura sewda terġa' ma kienx fil-għaxi daqshekk billi daqshekk dlam. ħarira aktar fil-ħin jekk ħanivvintek l-oħra kienet jien naf, jekk l-oħra kienet għalla f'nofs il-lejl, dik kienet fis-sitta ta' flaxija suq. Inti għandek ħafna talenti sawa, waħed minnhom it-pinġi, taħseb li nexxilek tpinġi? Nista' ma di ġas figura sewda, u ma nista' naqbadlek figura ta' bniedem sewda pinġijek. Ma kienx hemm xi ras twila jew. Kien hemm xi dettalji li eżempju smooth kien jidher ġifieri jew kien hemm xi jagged edges jew hekk. Xejn. Smooth, jisek bil-lapes u għamiltu lajn. U da li ħanejlek ġifieri kien qiegħed hekk, da mhux dejjem wieqaf, kien qiegħed minn dul qed ħares lejja hekk, mhux qed nara l-fattizzi. U bl-istess ħajt? Id-darba meta rajtu kien qiegħed hekk. Qatt ma qam bil-wieqfa. Ma jidhirlix. Għax jekk ngħidlek iwa nkun qed nikdeb. Beżżatek ħafna l-esperjenza. Ejja, ovvjament. U dit tieni waħda qed ħares lejja u tilab mal-isterjo. U kif ġejt f'sensi jiex tgħidha forsi kienet joħlom. Insib l-isterjo mixewl. U ma kienx mixewl. U l-ewwel waħda kif sparixxa? Isu reġa' mar lura jisu kif isu inħasad kif rani mhux isfinta fix-xejn, isu reġa' għamelek lura. U t-tieni darba kif telaq? It-tieni darba mhux talaqek, jisu qas niftakar jisu fil-qiegħed hemm jilgħab. Għax il-differenza bejn l-ewwel waħda kont imqajjem. U t-tieni wieħed kont bej ħanorqod mqajjem kif ħanqbad ngħidlek isek ħadaqbad fl-istat li ħatitlaq biex torqod. Allura ma niftakarx ġifieri kull ma niftakar bda tiħares lejja jekk dawwar wiċċu lejja qed jilgħab mal-isterjo. U mbagħad kif ġejt f'sensija ma raħx hemm. Imma l-ewwel darba mexa lura. Jisu nħasab bija. U żgur ma kien hemm ħadd imqajjem id-dar biex tgħid. Kemm ħalla impatt fuqok? Qed ngħidlek ħallas jew, speċjalment l-ewwel darba kont iżgħar. Qed ngħid bqajt norqod sata kbira. Sajfu xitwa rasi mottija. U ommi tgħidli fis-sajf tgħidli daqs disħana b'rasi mottija. Għax kont nibża ħanerġa'. Qatt smajt bħal sejs bħal boċċi jaqgħu. Le xejn la boċċi laqtar xejn. Riħa ta' ammonja? Laqqas. Ġieli xammejt ammonja? Mhux jisarrata bewtu. Jew nkella bħal il-majter fuqok. Laqqas ta. Ma jidhirlix ħanejdu hekk li qatt jismu li ħassejt li ġie eżempju riċenti xi sentejn ilu, eżempju kom miexi f'triq partikolari u jisu bħal jisu sħana ma sħana mhux isek Alla tfajt li xil-misħun fuqhom jekk jisu xi ħaġa hekk isek bħal ma tax ħadd tagħmilek hekk. Mon hekk. Okay. Tlaqna fuq id-déjà vu. Mela fuq id-déjà vu. Jiena l-ewwel déjà vu li niftakar li kelli 6 u 7 snin. Konna qegħdin piknik mal-familja u konna poż ġdid li qatt ma morna, insomma kien hemm dilgħalqa u kien hemm siġra żgħira fin-nofs. U wasalna hemm u jiena għandu kun xatt kien titini xi ħaġa xnikol ta' 6 snin 7 taf kif jagħmlu l-familjari. Il-kuġini żgħar minni marru jiġru biex jitilgħu ma' dis-siġra.
U jiena tinħares li l-kuġini l-adulti kienu tħarsu lejja u warajja din jitkellmu. U nara l-kuġina tiegħi forsi kellha 3 snin, bittila ma dis-siġra. U qabadni dak il-feeling ta' déjà vu, issa jiena ta' 6 snin 7 qatt ma kelli. Qabadni dak il-feeling u kont naf x'ħajjiġri. U rajta tiġri, ma nafx kif nispjegalkom, jisni kont tiġa rajta taf kif jiġri fid-déjà vu u qed nara lil kuġina żgħira taqa' minn fuq dis-siġra li l-adulti kollha jiġruha biex jieħdu ħsibuha u li ġara xi ħaġa vera tkun vera kera di, l-isptar u hekk. Allura jien x'rajta sejra lejn din is-siġra bdejt ngħajjad. U l-omma l-tzit jgħattilha titla' ma tiġra qasketa ta' mis-seta dis-siġra u ma tajn tippanikjajthom li marru qabdu u qalu ma titlax ma s-siġra. U ma ġara xejn, ma weġġaġġ sewwa. Ħallija li xi sena wara din kellha accident u weġġat ħalqa biex ma ngħidx eżatt ġrala. Ma ġara xejn kollox okej issa, imma ma żmien għadd jiena rnexxieli nsalva, naħseb li xorta li kellu jiġri ġara, ġara mod ieħor. Issa, dak l-ewwel feeling ta' déjà vu. Wara dak ġraw li ħafna li jiena noħlom inħoss li l-ħolma mhijiex ħolma normali, inħoss li jiena qiegħda ġo moħħi waqt imma ġrat toħlom li inti qiegħed ġo post u qed timxi u sejjer tixtri l-ħobs għall-argument. U inti ġedu l-ħolma ġast qiegħed dal-post u sejjer tixtri l-ħobs daqshekk u mbagħad tqum. Dawk split of a second kemm inti taf fejn kont qiegħed u x'kont qed tagħmel u x'kont qed taħseb u forsi x'kont qed tħoss. U ma sax tikkontrolla fil-ħolma x'ħajġri. U jiena tallimt li din mhix ħolma normali u tallimt li meta jkolli waħda minn dal-ħolm, eventwalment ħajkolli d-déjà vu ħassir realtà. Issa l-iktar waħda twila kienet di tal-kuġina. Ovvjament jien ma niftakarniex noħlomha għax ġrat xi ħin qabel ma kelli 6 snin. U ma kontx qed ninaf tal-feeling ta' il-ħolma, però id-déjà vu feeling hemm kien, so jiena għalija kull meta jkolli déjà vu nkun ħlomta qabel, illum il-ġurnata ngħidilkom li niftakar meta nkun ħlomta. Ħanati eżempju. Ftit snin ilu konna tinfittxu biex nixtru post u kien żmien naqra stressanti. U kelli xi naqra ansjetà, ħansibu l-post mhux ħansibu post fejn ħanejxu u ħlomt li jiena qiegħda ġo-dar li tiegħi li ma kienx tiegħi, id-dar li ħadd tkun il-qudiem tiegħi, bil-qattus jiġru masqajja u jien naddaf. 3 seconds kollox kemm inti taf fejn qiegħda. Illum il-ġurnata l-post xtrajnieh, jien qatt ma kont ħarġu tal-post, il-post ma kontx ħanarfu mill-kamra fejn kont fil-ħolma għax inbiddilnija kompletament kemm inna li xtrajnija. U kelli déjà vu feeling. Ħanaħseb naqra, issa orrejt mela, din naqra naqa stramba u naqa out there forsi. Jiena kelli waħda minn dal-ħolm u ħlomt li qed nara television u li qed nara l-ħabarijiet u li miet Keith Ledger x'kien jismu dak. Keith Ledger. U għaddiet. U jiena nsejt li dil-ħolma kienet ħolma, waħda minn dal-ħolm tiegħi, qed nitkellem ma' mi kien joġobha. Keith Ledger, please note, dan għandu ma mietx. U l-ommi għattila taf li miet dak tfixkilti jien li ħlomt. Vera miskin, taddi sena. U Keith Ledger imut. U jmut eżatt kif jingħad lill-ommi li jmut. U l-ommi dak il-ħin li sirt naf li miet Keith Ledger niftakar ċempiltilha. Konna għandna fi żmien il-mobiles. Ma nafx konna antik il-mobiles biex ibatta. Tila ma. Smajt li miet Keith Ledger għat li dak mhux diġà kien miet. Għax inti għan daħħal taraf muħal. Xina kont tila tiġa li dammiet. Dak iż-żmien ma kienx hawn Facebook, kien hawn Facebook imma mhux ħan qisek tkun taf ma nsegwix jiena. U mbagħad tiġri li l-għada qed nara n-news u tela d-biċċa ta' Keith Ledger u jiena kelli déjà vu feeling. Qatt Madonna jiena mela mhux qed niġġennen. U hemmhekk jisni dak iż-żmien kelli jiena 16, 17 kemm kellna meta miet. Le, Iktar tard. Ma jina ħol maħlum ta' qabel u l-ommi għattala qabel, xi sena sentej qabel. Imma dak il-ħin jisti kienet cherry on the cake. Li jina tal-ħolm mhux qed niġġennen għax jina għattil xi ħadd issa fuq xi ħaġa li ħlomt ħallija li tfixkilt. U kont għadni forsi jien qed nitgħallem il-ħolm il-vera u mhux vera. Taf kif tant kienet banali dil-ħolma lija li mit Keith Ledger fis-sens as such. Iva miskina mhix differenza tagħmilli. Immissa
l-iktar daw ġraw ħafna żgħar. Għandi waħda pereżempju. Tal-għalluk interessanti. Hija dik ħanajda wara dik, għax dik jisa l-aħħar waħda l-kbira. Mela jiena kont qed nistudja u kont naqra nfixkla ta' xirrid nagħmel bħajti u mhux ħanagħmel u ħanaqaf l-iskola u ħanaħdem kont naqra mument naqra hekk. U kelli di l-ħolma li naf laħa sir deja vu għax kif għattilkom nifhem u kont qiegħda ġ'kamra qed impenġi l-arti qed issejn ma kontx imbitter imma fl-istess ħin qed jitkellmu fuq lesson tal-Malti. U jiena ġo kamra li naqat ma mort ma nies li jiena ma nafx. Għaddix ħolma, stramba, għadda f'postu li tpenġu. Jgħaddi żmien u bdejt immur privat tal-arti għax biddilt ħajti u biddilt karriera u fl-istess kamra kien ikun hemm il-lessons tal-Malti. Ma nies li mbagħad sirt naf di vera kienet weird. Issa mela. Ġifieri inti tpenġi artistik? Ija però saqtajt xorta jdawwart kollox. Mela. Darba minnhom ikolli waħda minn dal-ħolm. U di kienet naqra twila. Naħseb di kienet l-aħħar waħda li kienet twila. Kelli dak iż-żmien, kelli 17 bej wieħed u ieħor biex ma ċeċċekkja eżatt meta. U ħlomt li qiegħda fuq it-telefon. Konna għadna bl-MSN. Tiftakar? Konna. Imma insomma, u ħabibti ma tix tabadni fuq MSN u ċemplit li fuq il-mobile, fuq il-telefon tad-dar ara kemm. Li kienet xorta stramba, ġek kienet iġa l-mobiles, imma ċemplit li fuq il-telefon. U jiena qed noħlom qiegħda fuq il-telefon magħha insomma. U li mitti nannu u ċemplit li biex tini kondoljanzi u biex issaqsini fuq il-funeral u staqsini naqra x'ġara u x'ma ġarax. U jiena qed ngħidilha kollox. Issa n-nannu tiegħi sfortunatament kien waqa' fetaħ rasu, għamel 6 xhur 7 l-isptar u fostietek, insomma, sfortunatament nistennew imut. Kien żmien diffiċli, qalbi tuħsibna li forsi hemm ċans imma mbagħad. U jiena qed ngħidilha kollox, qed nidha l-konversazzjoni kollha l-ħabibti. U nqum maħsuda. Għax in-nannu tiegħi okej, nannu tiegħi mhux qiegħed għalfejn di x'ħadd tiġri. Ma jiena ma nafx, okej, din hija di ħadd tkun deja vu, di ħadd tiġri. Jiena ġo moħħi qed ngħid imma meta? Ma tkunx taf. Ma nafx meta, għax jiena ma ħarisx lejn il-kalendarju waqt il-ħolma ma kienx hemm kalendarju, ma nistax inkun naf. U m'għandix kontroll fuq innifsi li jiena ninduna li waħda minn dal-ħolmu nipprova nsir naf il-ħin, m'għandix kontroll jien ġast qiegħda moħħi qed nesperjenza dak li ħa nesperjenza l-qudiem, imma m'għandi l-ebda kontroll. Tiġri li l-għada fil-għaxija nannu tiegħi jaqa'. Astja. U jibda l-proċess. U ovvjament jiena mmur l-isptar naraħ u tobba tiduna forsi ħajadilu jiena naf li jekk jien għandi raġun mhuwiex ħajadilu u kollox mar eżatt kif mar. Ħabibt il-computer ma kienx qed jaħdem li dikinhar, MSN ma ħadimx, ħabibti ċemplitli u kelli telefonata u waqt il-telefonat tila għandi deja vu u bdejt nibki iktar milli kemm diġà kont qed nibki għax ovvjament ma kienx żmien sabiħ u ħadd ma jieħu gost meta jmutlu relative. Jiena dak iż-żmien nitkellmu kelli 16-17 sena u ħadta ħafna kontra dil-ħaġa. Ma stajx nifhem x'inhi għalfejn jiena tikolli daw il-deja vus, daw il-premonitions, jgħidulhom li triti ma nemminx l-affarijiet jiena iva nemmen li UFOs imma fija ma nemminx l-affarijiet ħatta kon u I hated myself for it. ħatta ħafna kontrija. U li nġilet miegħi n-nifsi ma x'kif nispjegalkom tifhem titkellem miegħek innifsek imma għalfejn jien. U jekk hemm Alla jien li ma nemminx fik għalfejn tittihom li dal-affarijiet. U tittihom li jekk jien ma sax lejn lin-nies x'ittihom li tagħmel biex noqgħod ninkwita. U minn dak iż-żmien kien hemm break. Issa ma dokx jiġifieri. Le, għadni bil-mod ma kien hemm qata' break. U mbagħad jiena realizzajt li ma se nagħmel xejn, ħsibt ħafna fuq meta inti l-kuġinti li ma taqax li mbagħad xorta weġġat li probabbilment ġralek in-istess. So isni kif stajt ir-rabja ddiet. U li anke niftakar kontatt issa ħanżomm dajri u jekk kolli waħda minn dal-ħolm ħaniktibha biex nipprova dal-fenomenu naqbdu biex ikolli l-provi. U minn dak iż-żmien naqas li mbagħad id-dajri armejtu
għadda żmien, mhux ngħidilkom li rmejt id-dajri kelli ħolma ta' mhux film da, di ħajti, mhuwiex film. Ma ma' żmien bdew jiġu, però kif qed ngħidilkom osra. Issa l-iktar ħaġa fil-fenomenu ta' déjà vu ġdida u stramba li tiġrili li kultant nagħlaq għajnejja hekk sekonda u nkun fil-ħolma fil-mument tal-futur. Imma split of a second u kultant ġast kemm nara xi ħaġa, imma jkolli déjà vu feeling u tiġri. U ħafna drabi l-istess f'mument ta' naqra ansjetà, f'mument naqra diffiċli, f'mument fejn kważi mhux qed nitlob għaliha dil ħaġa x'qatt ma nitlob għaliha, imma titriggerja waħedha. Qisu fuq jiena kont ngħid daw random, imma kemm ilhom issa bdew jiġruli għal volja ftit qosra f'mumenti diffiċli li jgħinuni, ngħid mela forsi x'imkien fis-subconscious ta' moħħi dil ħaġa qed nitriggerja. Jista' jkun. Issa jien għamilt ħafna riċerka tiegħi personali ta' dax jista' jkun il-ħolm x'inhuma, déjà vu x'inhuma, ħadd ma jaf. Però jiena is-scientific reasoning behind it wasalt għaliha li il-ħin mhuwiex linear hekk. String theory basically. Li l-ħin huwa bħal platt spagetti. Kollox. Fimt? U kultant l-spagetta twila hekk tal-ħin kollha flimkien fuq il-platt tmiss ma' xulxin. U kultant forsi jkun hemm żball fin-natura. U f'dak il-ħin tkun riqda u l-spagetta tal-ħin tal-qudiem u tista' jmissu. Jiena jkolli dak il- Forsi tibgħat messaġġ mill-futur lilek innifsek. Imma jiena kelli deġa, imma kif? Li ġifirina jaddi 100 years from now sirt robot eżempju u qed nibgħat il-messaġġi. Le, hemm teorija ta' li l-moħħ huwa quantum computer, ġifieri kapaċi jibgħat messaġġ lura fil-passat. Jista' jkun ukoll ma nafx, m'għandix jiena ngħidlek l-esperjenza imma għalfejn u xi xfatta ma sax ngħidlek. It-teorija ta' string theory toġobni li jiena ġast persuna naqra żgħira mkisra u li l-ħin tiegħi timeline tal-ispagetta naqra mċaflas u jeħel kultant u jkolli daw l-esperjenzi ma naraħħix bħala xi ħaġa neċessarjament tajba ġast li tiġri. Jew inkella kif qed tgħid inti jista' jkun ukoll. Kellek esperjenzi tal-UFO inti mhux? Iva, mela jiena. Kemm darba rajthom? Darba. Kelli 10 snin. Kien Christmas Eve, niftakar li kien Christmas Eve għax ħuti kienu qed jaraw kartun tal-miliet u jiena xi nrajdi xi ħaġa l-ħsieb tiegħi kien x'ilma toff il-Christmas jew. Għax Christmas Eve, tara xi ħaġa fis-sema tajt x'ilma toff. Ovvjament kont kbira biżejjed li naf li mhux Father Christmas. Issa mela. Dak il-ħin irridu kolajta. Dak il-ħin irridu għax jiena ġest rajt dawl mill-bot għall-bidu. Għaliex inti rajt ġest dawl mill-bot u beda miexi bil-mod. Isek għall-bidu għad forsi xi shooting sar jew xi. Però kienet tidher iktar viċin, iktar fl-atmosfera tagħna. Imma mbaddija għamlet li zeg. Fast ħafna dan ilu, okej? Għaz drone nista' ma jagħmilha biex niftehmu, għal minnu mhux drone li rajt jien, mhux għadna lura. Huwa volja kien dawl li qed nara kienet tinħass li hija xi ħaġa mekkanika, mhux spiritu qed itir biex niftehmu li kif kien id-dawl? Tista' tispjega li ftit? Abjad forsi ħarira safrani, forma ta' tic-tac li iktar ħaġa biex nista' ngħidlek. Ċaqalqet faq għal-bidu bil-mod u ma tagħmlet zigzag hekk u jiena kont qed nara l-bot, qed nara l-irħula di marret minn raħala hekk. F'tempa kważi titlifa. Ma tliftix rajta u mbagħad waqfet. Kemm tikkalkula li kien kbira? Ara x'inġiet għalija jsu fuqi hekk quddiem id-dar, jien kont intawal mittieqa quddiem id-dar tagħna hekk. Kienet il-bot forsi mela jekk id-djar 3 solari 2, di kienet 3 djar il-fuq. Aha. Forse naqri inqas. Tista' tini xi dettalji hekk? Għalija kienet kbira naqri kbar minn dal-pjanu. Għalija. Li jiena ħassejta żgħira biex ħadd joqgħod fiha, mallum il-ġurnata ngħidlek forsi drone. Kien hemm xi ħaġa li tista' tiddeskrivi li? Le, ġas forma u dawl biss, ma rajtx ċaqli, ma rajtx. Kien hemm xejn madwar Le ħoss, ġas naf li meta waqfet jiena ħassejtni li qed tħares lejja. Jiena ħassejt dak il-feeling ta' u dak il-ħin ġo moħħi oh shit. Like,
Eżatt. U jiena by the way dak iż-żmien UFOs xejn ma kontx naf x'inhuma dal-affarijiet, konna għadna ma ġibniex il-kejbil id-dar, konna bir-raj u bil-tifhem, kont vera Kemm ħallit impatt fuqok dak ħafna din minn dawn l-esperjenzi kollha ironikament l-iktar waħda li ħallit impatt fis-sens ta' għammet li fjamma ta' questions rrid nkun naf iktar. Dak il-ħin imma x'kien il-feeling hekk? Waqt li kont qed tara x'kien il-feeling? Waqt li qed nara biża' li di ma nafx x'inhi, biża' li żgur mhux xi ħaġa li raħħa kulħadd. Tipo kont taf għax kieku naf biha jien jekk di xi ħaġa. Kont inħobb ħafna natura jiena kont nistudja mingħajr ma rrid tal-ħafna affarijiet naf li mhux annimal qed itir bid-dawl u ejja. U naf li mhux helikopter, naf li mhux kollu għadda minn moħħi dak il-ħin imma le. U dak iż-zigzag fast u bla ħoss. Ma kunx jista' jipproċessa moħħ. U mbagħad niftakar tlajt nixri fuq il-bejt li missieri kien tila fuq għatlu qod inti maħuti għax ma kunx ħalluhom waħedhom. Tlajt nixri fuq il-bejt u naħseb għamilta tejjem nistenna u ma ġi xejn. U mbagħad ġie missieri għalli inti rajt. Kienet il-kesħa ċabli kutra li ġara. Għatlu għax rajt xi ħaġa, tlu ma nafx x'inhi u spjegajtlu. Qalli inti rajt UFO. Tlu UFO. U għalli unexplained flying object. Għatlu u għallu ma nafux x'inhu u għalli le ma nafux x'inhu. U mbagħad reġa' għalli biex ngħidlu saċ rajt. Għalli issa ħejk titqgħod hawn stennieh imma ħasos il-bart. U insomma mbagħad inżilt u għaddiet. Imma tant bqajt naħseb fuqha u ngħid il kulħadd ta' tfal li kont ngħid l-adulti kollha jinrajt xi ħaġa u l-papa qal li l-UFO u mhix dak il-ktieb UFOs in Malta tittakru għadu għandi. Għadu għandi wkoll. U qatt nagħtu nfittex ħana xi ħaġa dik is-sena tiegħi dik ix-xahar u ma kien hemm ħadd imma issa naħseb li jekk nitkellmu aktar. Is-sena kienet 98, 99. Jew le. 98. Għax ma rridx ngħid kemm għandi żmien. Fil-każ għamilna Reddit. Minn dak iż-żmien għadda żmien bqajt vera interessata ħafna u mbagħad bdejt ġibna l-kejbil bdejt inħarrat kollu li. Wara kellek xi esperjenza paranormali? Id-deja vus komplew u mbagħad rajt xi ghosts imma fejn jislu UFOs xejn. Ma ghosts għalik biss jidhru jew kien hemm xi ħadd ieħor miegħek? Le jiena biss qed naħseb. Għarejt? Jiena li rajt u smajt il-ghosts ma nemminx fil-ghosts. Ġifri smajt kelmek? Issa. Ma kellek tip ta' kontatt. Ija, ma mhux ma UFO. Issa jekk inti ħatajdlu kollu l-istess seħem ma jekk kienet inqassamhom fi tliet kategoriji. Kollox taħt keffa waħda. Mela ħaġa oħra fuq il-UFOs. Kif għattilkom jiena qabditni ħafna domandi, ħafna interess fil-UFOs. Tant li ta' xi 16-17 smajt fuq Chariot in the Sky li ta' kizmin kien hemm dak il-ktib ta' f'Biesgu. Għarek wondering. Fuq ta' l-Eġizzjani, jekk jiena kont interessat l-Eġizzjani u dħalt fija di tant li bdejt infittex il-hieroglyphics u nagħmel il-translation jien. Infittex kull waħda xi tfisser u nagħmel translation jien ta' xi tfisser, speċjalment tal-bidu ta' minn kun l-ewwel Alla, għax l-ewwel Alla tagħhom hija described bħala J from a metal cloud. A metal cloud. Skin green. Tall big head. Jekk toqgħod tagħmel translation inti, mbagħad huma bidluha biex ġibuha li kien xi ħadd ta' iż-żmien. Pereżempju minn South of Africa. Li l-skin mhux kien green, kien dark color li mbagħad penġew green għax ma kellhomx dark. Mhux vera. Dak iż-żmien tal-history m'għadux jgħidu li dan jiswed, jiena x'in kellha qatt jitmejjel bihom, jew forsi ma ġithomx f'rashom, għal qalu iktar hemm ċans li kien minn x'imkien ieħor. Insomma jien bdejt nagħmel bil-ħafna riċerka, bdejt nagħmel blog, dak iż-żmien kien hemm Google Blogs, sewwa. Kienu popolari, u bdejt nagħmel dal-blog. U bdejt insegwi ħafna nies. U bdejt insegwi il-crop circles. Maġab kienu interessawni wkoll, kont qed nipprova nara jekk qatt ħajkun hemm xi simbolu tal-crop circles li jiena forsi rajt fl-Egyptian hieroglyphics u anke f'hieroglyphics ta' postijiet oħra mhux tal-Eġittu biss qodma biex insomma naqta hobby naqas trampu mhux tqottajt li Interessanti. Interessanti. Issa li ġara li kien hemm waħda Amerikana. Għandu tkun Amerikana kienet. U dik kienet iffissata li qed tiġi abducted.
U jina essaċ kont nfarfara li di naqra mux edha sew. Pero kienet titfa links għal-kodba u għal-artikels u għal-blogs oħra vera tajbin. Għala kont insegwija għal biex nispandi r-riċerka u I take care with a pinch of salt, basically. U di kienet ħin kollu turi dan is-sinjal partikolari li di kienet tajt li meta tiġi abducted qed juruwa dan il-sinjal. U kienet qed tipprova tifhem da sinjal kien komplikat bħala disin. U ma kellux jitrija u just disin. Insomma, jgħaddi żmien u jiena kont qed insegwi għatilkom il-crop circles u kien jibgħatu li newsletters meta jkollhom crop circle kien hemm kumpanija li jiċċekkjaw il-crop circle jekk għandix il-micro mhux jekk għandix il-vibrations bħal tal-microwave. Għax dik xi ħaġa li n-nies ma jistgħux jagħmluha jekk jippruvaw jagħmlu crop circle ma jistgħux iħallu il-microwave waves fuq il-post. Meta ssir crop circles kondaw ikun hemm microwave waves u jdumu hemm xahar pereżempju kemm jmorru naturali. Radioactive. Jiġu ħess imma mhux li ħajweġġawk bħal tal-microwave. U inti jaqbdu biċċa żgħira u jagħmluha ma nafx naħseb taf sajja. Tista' tagħmilha dik, tista' terreplika. Dak iż-żmien kienu jgħidu li le sejlu. Tista' terreplika f'mod kbirek. Ejwa easy. Insomma, daw kienu jagħmlu riċerka tagħhom jgħidu dan we approve it li we can't explain it. U jiena kont nirċevi newsletter. U jkun l-istess disin ta' di li din ilha xhur turi tad disin u għamlu tatu u kienet għamlu tatu l-aħħar video li rajt tagħha. U jiena dan l-istess disin jgħod niġġennen u mort infittxa. U ma sibtux il-blog tagħha. Baħ, u biex niftehmu dak iż-żmien jekk inti tara il-blog tiegħek u tkun għamilt kumment fuq blog ieħor, il-kumment jibqa' hemm. U jiġi user 1234. Ma jibqax lissa mhux inti ngħid il-blog. Di kollox talaq tagħha għax jiena mort infittex il-comments tagħha għax kont naf fejn jiġi li tefgħat comment u fejn jiġi l-link jew il-blog tagħha. Baħ, non-existent. U dak il-ħin qabadni panic għaddi ħbewa kienet tajt li tkun hemm in-nies jistennew barra u jiena kont ngħid paranoid u neħejt il-blog. Neħejt il-blog għad delete jgħid kollox għax bżajt. Kont żgħira vera, okej. 16-17. U paranormali x'kellek? Mela, paranormali. Sejjes kellek mekkaniċi jew boċċi jew. Le. Affarijiet bilanċjati? Le. Le. Nispera ma mmurx id-dar issa nsib xi plot twist. Ħajlek x'kelli. Xi ħaġa tivvibra? Le. Bħal jien naf xi komodina tivvibra jew xi ritratt jew xi ħaġa tazzi. Le. Jiena kont ta' 14-15 sena xi kont ma tal-iskola u ħaduna daw il-living daw. Konna għawdex ġo kunvent ta' Sorijiet. Insomma xin wasalna hemm qalulna tista' tmorru kull imkien imma dak it-taraġġ ma sarx titilgħu. Jiena ma stajx norqod ovvjament mor dak it-taraġġ. Jiena kont kwieta ma mbagħad kultant xi waħda kont nagħmilha fejn naf li mhux fejn nispera li mhux ħaninqabad. U mort. U tlajt dat-taraġġ kien taraġġ fit-tont imma kbir ħafna. Tipo dur hekk tipo kont nimmaġinahom jitilgħu żwiemel fl-antik hekk dak it-tip taf kif. Insomma, u tlajt u nsib kamra. Bżewġ sodda tas-sodda tal-wieħed, dawl mixawl, ħadd fiha imma xif kont hemm u mbagħad kien hemm kamra u mbagħad kien hemm bib ħarira mbexxaq u nimmaġina kamra oħra. U jgħat u hija sa nidħol ġol-bib ieħor u lemma ħadd u ħanara x'hemm hemm. Slabortna għall-avventura. X'in nidħol mela jiena kont qiegħda fuq it-taraġġ qed nittawwel. X'in dħalt fil-kamra nisma' xi ħadd jonħor jgħajjad. Tinħira u nħsatt u mxejt lura. U waqaf. Għad tal-inħir minn fejn tiġi, għax ma ħadd fis-sodot qudiemi u jekk qiegħed fil-kamra l-oħra qed nisimgħu Madonna jisuq qiegħed fejja. Hekk qed jgħajjad tirbombja ħafna qatt ma jistax ikun qed jgħaddi minn xaq daqshekk tal-bib li hemm. Nerġa' nidħol, nagħmel żewġ passi u nerġa' nisimgħu jonħor. U jisu ħadd jitqalleb fis-sodda imma m'hemm ħadd fis-sodda. U guys, I freaked out. Tiġa mhux suppost qiegħda hemm, tiġa ssejta filgħodu u dort lura u mort u ma rġajtx għaddiet. Ġifieri, u jiena defiż moħħi li b'xi mod kienet jirbombja minn x'imkien dal-ħosta xi ħadd qed jonħor, forsi kien hemm xi ħadd mal-art qed jonħor wara s-sodda u ma rajtux.
Ma nafx. Issa dik għaddiet. Ma żgur inħira jew xi ħaġa. Le nħira mhux ħamilha x'nistħi. Nagħmel ħoss. Nħira. Ta' xi ħadd fleta ġifieri qed jonħor riqet raqda. Sleep apnea jisa. Yes, mhux irid jaqta' nifsu. Manka il-ħoss tat-taqlib tas-sodda smajt. Ġifieri ma kien hemm break. Kien hemm break għax jiena rsaqt. Ma jista' jkun sleep apnea ġifieri ħadd break. Jista' jkun. Imma allura jiena ma smajtux jiena tal-attarax u jiena nieżla jew dil-persuna naħret 3 darbiet u daqsik. Jista' jkun pereżempju mbagħad waqfet waqafta ġifieri. Imma tlaqt. Ma smajtux jiena nieżla t-taraġġ le. Però t-taraġġ kien fit-tont. U jiena sibt ħafna raġuni ta' dik fil-fatt ma kontx ħanajdilek għax ħansemmilek l-oħrajn ma jtażwel insemmilek ukoll. Kieku kont ngħidlek li qatt ma kelli kont ngħiddi ġennata xi ħaġa weird. Prova nsib il-loġika ta' Jiena l-unika loġika li hemm li b'xi mod dik kien hemm persuna riqda forsi fil-kamra l-oħra u minn daqshekk xaq tabib. Għax naf minn għandu l-sleep apnea. Allura meta eżempju ġieli jagħmel xi 4 minuti ma jagħmilx ħoss. Ma tisma' jista' jkun, imma xorta ma nafx kif smajtu daqshekk mill-viċin. Meta jien mod nara l-ħadd qudiemi. U minn awwal bib kien hemm li ieħor li jmiss, il-kamra kienet kbira biex nifhem, kienet strambal u kbira u żewġ sodod biss. Antika. Antika. Xi insomma. Għabek kien rabu futbol fik ma mil tas-sodda. Stajt tagħmel 5-a-side faċ ġidilkom. Issa li jmiss, mela, għamilt sajf. Nikri post il-belt. Post antik il-belt. Sajf insomma forsi xarej, anyway. U di kien hemm isfel jisu fil-kantina kienu bidlu għamlu kċina u l-bathroom. U jiena kont qed ninħasil. Fil-bathroom insomma kien hemm xi naqas tim u hekk. U il-bathroom kienet antipatka u ma kienx fejn qed il-ħwejjeġ, allura nistejt il-ħwejjeġ fil-kċina fuq il-mejda u għad tista' noħroġ bix-xugman u nilbes. Kien hemm mienu persuna oħra biss id-dar u persuna oħra kienet żewġ solari l fuq. Għax id-dar kienet tidħol u għandek fejn living room, kamra tas-sodda fuq u l-bathroom isfel u l-da 3 solari sama. Insomma, jiena ħriġt mix-shower u l-bib kien antiku bl-istim kien naqa' moħħal. U jiena da bix-xugman qed inqattar hemm xahri mxarrab u mbuttajtu tal-bib biex ftaħt u l-bib ħabbat mal-ħajt u għamel boom għamel ħoss naqra. X'in noħroġ u naqra tifla żgħira quddiem il-mejda qed tagħmel xi ħaġa mal-mejda u eżatt x'in ħassitni u semat il-bib tilqet tiġri fuq. U dit-tifla ma kienx tidher normali, kienet tidher isek tfajt il-atterra jew isa ġiet semaj fl-abjad. U jiena qbajt inħares li qbajtek li talgħat fuq. Smajta tila. Ajju. U bajt iċċassat nasaw mill-court time li xari qattar kollu ġejt bil-padil mal-art għax jiena qatt ma rajt tal-affarijiet u ma nemminx. Ma nemminx. Smajt xi ħsejjes? Lila titla taraġ u ma nafx smajtix. Titħaq? Isa titħaq, imma ma rridx ngħid li forsi diżitta jiena naħseb fiha. Jiena ħsat. L-ewwel nies jiena ħirġa bix-xhuma u hemm tifla. Kważi. Kieku kelli u li mbagħad għajjat min kien hemm fuq u għatlu inti inżilt isfel għalli u dak kienet gaming bil-headphones fuq u m'għandux idea x'qed jiġri u tirrabja miegħek tal-liftu. Ġifieri. Għaddit ma rajt xejn iktar, di ma nafx ġraċ fil-bidu jom l-aħħar ma miltla xi 3 ġimgħat oħrajjem jew kemm domna, u ma rajt xejn iktar, però wara x'intlaqt ħalli tiċċuvet tal-post ma' xi ħadd. U mhux ħembret li s-sit biex tgħidli li kollox okej insomma. U qalt li isma' għal jista' jkun kif kont hemm rajt xi ħaġa jiena traxix tara ġifieri. Għarti ġemmek kien ta' Titi u Titi ma dix toqgħod hemm, di wara li krejtu ta'. Titi ma dix toqgħod hemm għax kollu tara spiss, mhux kollu spiss, tara mara u tifla. U jiena bajt tal-allura ma tgħidlix minn qabel. Għadt li ħedt rajt tifla fik-ċina, għart lissa mmur narqod jien xi qatt ma rajt xejn hemm kemm ili mmur. Telaħu xawer u sabbut il-bib. Issa jiena di is-scientific reasoning tagħha għax jiena ma nemminx ħatta wkoll li mill-ħin l-istess problema tal-ħin.
li da forsi kultant ikun hemm spiritu li xi ħaġa l-enerġija tiegħu ta' xi ħaġa li jagħmel darba hemm baqgħet hemm. Dik ġast l-enerġija biss. U li jkun hemm xi trigger, pereżempju b-bib jinstabat, li ti forsi kien hemm xi ħadd fil-ħin tagħha meta dik kienet tgħix li sabbat il-bib u titel qed tiġri fuq. Fimt? U jiena ġast qed nara video recording fil-verità ta' xi ħaġa li ġrat. Dik xi ħaġa li nipprova nagħmel sens biha. Jiena, ma nafx jekk għax il-podcast tiegħi, ġieli nipprova nagħmel sens biha. Kollha. Jiena bħal time lapse fuq xulxin. Jiena bdejt nimmaġinati anke bdiet tidher mhux ċara, jibdiet tidher bl-abjatek bil-qatt di xi ħaġa hekk li ma jistax ikun. U jiena jien ma nemminx ġifieri qed ngħidilkom nibqa' ngħid jien ma nemminx. Issa milux li qed niġi naqra iktar xirrit jiġilek iktar inti biex tipo ġi santum bħal San Tommas deffest dejja ġol da kollu jien għaddejt minn da kollu ħanibqa' ngħid le, imma li jmiss li kienet iċ-cherry on the cake li jew vera jew jien għandu bżonn nimur mod Carmen. Ġifieri, jew waħda jew l-oħra. Ma tistax tgħid, għalhekk qed nisploru dal-biċċa xogħol. Għalhekk, mela li jmiss di kienet weird ħafna. Jiena kont qed nipprepara biex imur funeral ta' relative ta' ħabiba kbira tiegħi. Sawa? U qed innesti x'nilbes. U nara l-persuna li sejra l-funeral tiegħu Kif? jiena qed innesti biex nilbes biex imur funeral. Aha. Fid-dar tiegħi. Sawa? Fil-għodu. Broad daylight. U rajt il-persuna U l-mejda. rajt il-persuna u qed naraħ f'entrata tal-kamra tas-soda tiegħi. U jien dak il-ħin u tikellimni, u jien dak il-ħin qed niġġennen iqaf li l-nifsi ġo moħħi qed ngħid tal-fejn qed timmaġina li dal-persuna hawn mhux affarijiet li jagħmlu sens, iqaf timmaġinax dal-affarijiet. Imma hu għalli qed inkellmek. Għati kasi qed inkellmek b'ton. Issa biex nagħmlu underline jiena dal-persuna qatt ma ntqajt miegħu. Kont naf ħafna fuqu, imma kont naf li miet u kien qiegħed ħażin, imma jiena qatt ma ntqajt miegħu, qatt ma ġie għandi qabel. Jekk tittajt li ġie issa. U qed ngħid kellimni, saqsini xi domandi, kellu messaġġ għalija, qalli biex nieħu ssib il-persuna ħabba tiegħi. Hi kienet għadija minn nikraħ ovvjament għax mitu. U jiena bdejt qiegħed hemm u mart nipprova ma nagħtix kasu, u mbagħad nirri sur rabija miegħi qed lu all-right ħannisimgħek, u jiena qagħd bil-qiegħda ma nħares lejh. Tajdu li kemm inti stramba, imma jien dak jien qed ngħid, jien qed niġġennen. Ġifieri rajtu. Rajtu, issa jiena l-da rajtu fir-ritratti qatt ma ntqajt miegħu, sewwa. U mhux li hemm xi ħafna ritratti li tajtu t-tifli jew dal-affarijiet. Għadda żmien u li daħbiba tiegħi għattila li rajtu u x'qalli u saqsni ħafna domandi. Qalt li x'kien imlibbes u għattila qalt li kollox għandu. U xorta offert li kien imlibbes qalt li kien ħobb jilbishom ħafna. Li jiena mort talt infittex fir-ritratti u ma rajthomx imma daw x'għatina forsi. Rajthom xi darba daw u s-subkonxu ġalni, irrid, fimt, ma kienx il-każ. Almenu ma ssibx ritratti isek, ma sax ngħidlek kif ma sax ngħidlek li żgur hemm il-ghost, ma sax ngħidlek li żgur mhux għamilta jien ġo moħħi b'xi mod ma nafx. Imma jiena pruvajt ngħid li nnifsi jieqaf u ma stajtx ma ħallinix li tikellimni u qalli affarijiet li jiena mhux ħanimmaġina li ħanajdhom lilek, mhux għax qalli dettalji personali, imma mhux xi ħaġa li ħadd. U msamma mbagħad qalli biex nieħu ħsiebha u telaq mexa. Qasmut nara fejn mar, onestament, ġest ma rajtx nara iktar. Għax tant kienet weird. Imma mbagħad insommejna qabad komplet u nilbes. Komplet nilbes. Ħatta vera. Fassejtek il-funeral. Provajt ma naħsibx fuqha. Kemm stajt provajt ma naħsibx fuqha u domt ma naħseb fuqha. Di ħabiba tiegħi tal-qalb u kienet għaddejja minn żmien ikraħ u jiena rrid noħossib lilha dak il-ħin. Mhux noqgħod naħseb fuq dal. U peress li ħabiba kbira tal-qalb tiegħi li jien ma jidhirli xi ħaġa bħal di. Diffiċli, imma mhux ħanajdilha xi ħaġa bħal hekk. Għadu kif mit ħanajdilha, mhux ħin.
Mhux waqt, trid naħsibha ftit. Allura jisni ma ħsibx fiha, eliminajta minn moħħi, sakemm imbagħad għadda żmien u ħsibt naqra fuqha u analizzajt ftit u għad issa jew jien ħanajdilha u ħatajdli miġnuna, jew jien ħanajdilha u tgħidli thank you. Imma jekk ma ngħidilix ħanħossni guilty. U għattilha u ħadet gost ġifieri li għattilha u ma għatlix miġnuna u emnitni għax imbagħad għattilha kien kieku jgħidli xi ħaġa hekk biex nagħti kasu qalt li iva, qed li kliem u qed tgħidli, però kif għatlek ma qalli xejn personali li nista' ngħidlek isma' żgur, mhux ħanqod nikdeb hawn, jiena ma ġejt biex nagħmel show, ġejt biex inqassam u biex jekk xi ħadd jgħid isma' jiena naf għalfejn kellek pereżempju déjà vus, jekk jagħmel li pjaċir. Għalhekk l-iktar li ġejt jien u jiena persuna li kieku jekk inti forsi mhux inti għax sajjen issa mek jiġi ċikku u jgħidid l-istorja li ra xi ħadd u kelmu ma nemnux. Ġifieri mhux qed nistenna xi ħadd minni. Jiena ġrat li hu. Jiena wasalt għall-konklużjoni bħal mett li l-fenomen jaħdem għal ċertu nies. Sekk, ġifieri jien ma rajtx ħares, jien rajt UFOs. Però mbagħad inti rajt ħafna UFOs, jien rajt wieħed. Eżatt, ma li stramba li ma dal-bniedem kien li jara l-UFOs, mbagħad rajt l-UFOs miegħu, ġifieri dik li jiena stramba. Forsi l-post ukoll, forsi mhux ġast in-nies imma l-post. Iktar ngħid il-bniedem, il-persuna. Jista' jkun. Imma mbagħad di li rajt dil-persuna li kelmitni li kien mejjet ġrat milux ħafna waqt il-Covid. Ġifieri għadni qed nipproċessaj fis-sens x'naħseb x'maħsibx fuqha. Qabel dak iż-żmien kont ngħidlek le ħares jiġi jkellmek jew tajjatlu jirrispondi le. Imma ġrat li xorta ma nemminx li nista' mmur nfittxu u li jekk nqogħdu nfittxu ħansibu, imma dejjem ma nemminx u mbagħad ġrawli. Tibda tiġi. Ndinajja. Issa ġejt, issa ġejt open ħafna. Min jaf forsi, qabel kont ngħid le, issa ngħidlek ma nafx li ġrat li ma nafx. U mbagħad nibda ngħid forsi jien tant trid tinkellmu, imma jiena kelli nies meta pereżempju meta nannu u kemm ħassejtni guilty u kemm għala volja ma tantx kont nemmen provajt nerġa' nitlob u provajt ngħidlu aħfirli li ma milċejn għax jiena kont nafġrat qabel da ħajaqa. Dak imbagħad ma jidhirlix. Jidhirli dal-persuna laqqas qatt ma dajt magħha. Ma tagħmilx sens jekk hija xi ħaġa li jiena tnivvintaġa moħħi, inħoss li għandha tiġi għal xi ħaġa minn tifhem x'irrid ngħidlek. Ma nafx, naf li stramba. Kellek kuntatt imma. Imma kelli kuntatti, però femni preferi kieku jġieli nikellimni nkun onesta. Għax dak iktar nemmen fih, għal volja. Min jaf forsi mhux il-fenomenu ħajrik xi ħaġa li jew ħadd tħossok comfortable biha, jew ħajtik tikka biża' biżżejjed biex ħalli impatt fuqek. Jista' jiena meta bdejt nipprova nagħmel analiżi ta' ġrali f'ħajti u nagħmel lista issa biex niġi hawn, bdejt nirrealizza li il-fenomenu li tajhom li bil-mod. Unexpected jew. Unexpected most of the time, imma tajhom li kull meta ngħid iva diemma le dik, bat jurini le dik. Jisu temerini li, jisu ma temmenx issa norik li lek, kif hekk qed inħossu qed jagħmel li issa qed niġi f'dak l-istat, però ma nafx jekk hux kollox konnektjat sakemm mhux kollox computer, kollox. Nikkonkludu mela hekk, grazzi tal-li ġejt għall-interview. Thank you inti, proset ta' kollox, iqbad dej, taqafx, please taqafx, għat joħroġ ħafna ġid minn dan il-podcast jiena hekk nemmen. Anka l-nies imqar jitkellmu bejniethom iktar. Mhux hekk. Għax jiena tal-affarijiet. Extension tal-idejat. Dawn l-affarijiet toddhom fuq l-idej n-nies li jafuhom fuq pereżempju x'jiena vera noqgħod attenta vera ma rridx nidher stramba u ma rridx nidher u ma rridx so li għandi da ċans. Thank you anzi tal-li ġej taqsam l-istorja tiegħek. You're more than welcome.